Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Dun Viktor Grek kien ikona tal-ġustizzja soċjali f'pajjiżna dan intqal mill-eks direttur tal-Caritas Leonid Mackay illum il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista f'kummenti li għadda waqt il-programm bil-fatti fuq One fl-istess jum li fih tħabbret il-mowt tal-Monsinjur fl-omor ta' 95 sena. Jiena niddeskrivi lil Dun Viktor bħala ikona nazzjonali tal-ġustizzja soċjali. Naħseb huwa magħruf l-aktar għall-ħidma tiegħu fil-qasam tal-kura u riabilitazzjoni mid-droga. Kien il-bniedem li tkellem meta ħafna kienu jibżgħu jitkellmu snin ilu fuq il-pjaga ta' droga. L-eks direttur tal-Caritas qal kif il-fundatur ta' din l-organizzazzjoni ma tkellimx biss fuq il-pjaga droga, iżda wkoll dwar suġġetti oħrajn bħall-użura u s-solitudni fosthom fost iż-żgħażagħ. Mackay irrakkonta kif fl-2014 Monsinjur Grek talbu biex jieħu f'idejh it-tmexxija tal-Caritas. Ħassejt li kienet responsabilità kbira għaliex kont se nilbes żarbun ta' bniedem illi ispira u ħalla ħafna impatt fuq ħafna żgħażagħ u l-familji tagħhom.